Il-Bank of Valletta reġistra liħ rekord ta' qabel it-taxxa ta' 302.4 miljun euro li rappreżenta żieda ta' madwar 50 miljun euro meta mqabbel mas-sena finanzjarja tal-2023. Fil-preżentazzjoni ta' riżultati finanzjarji tas-sena li għaddiet, il-Kap Eżekuttiv tal-Bank of Valletta Kenneth Farrugia qal li dħul operattiv tal-bank kien xprunat fost l-oħrajn minn tkabbir tal-portafolli tas-self tad-djar u negozji. Is-Sur Farrugia qal li dawn ir-riżultati finanzjarji rekord ser waslu biex il-bank jirrakkomanda dividend gross ta' 0.13 ċentesmu għal kull semm lill-azzjonisti. Titkabbir fis-self lill-bank ta' kemm lill-kumpaniji kbar medji u żgħar kellna tkabbir tal-fuq minn 700 miljun matul is-sena li għaddiet li huwa tkabbir rekord għall Bank of Valletta. Bla dubju ta' xejn jekk meta ħares lejn it-tkabbir fil-home loans fejn il-bank għandu prodott kompetittiv ħafna kellna tkabbir tal-fuq minn 14% meta kkomparat mas-sena ta' qabel u rajna wkoll żieda fis-self personali. Iċ-Chairman tal-BOV Gordon Cordina qal li din is-sena il-Bord tad-Diretturi qed jipproponi inizjattiva ġdida imsejħa share buyback għall-investituri. L-investituri li jixtiequ ibijaw is-sem tagħhom fuq l-stock exchange lokali bi prezz ovvjament li huwa ferm għas-suq u ma jsibux biżżejjed dak il-ħin minn qiegħed jixtri dawk ix-shares, il-bank ikun jista' jidħol ħalli jixtri x-share tiegħu stess biex bekk min qiegħed jinvesti fil-bank ikollu moħħu iktar mistrieħ illi l-investiment li qed jagħmel ikun jista' jieħu flus minn floku fl-iqsar żmien. Jirriżulta fost l-oħrajn is-sena l-oħra d-depożiti tal-klijenti tal-BOV żdiedu b'aktar minn 650 miljun euro għal 12.8 biljun euro.